Min persuna attiva bħala referi ewlieni tal-futbol għal ħajja ristretta bil-kondizzjoni tal-Parkinson. Dan huwa Adrian Assa minn Sportiv għal moħħ ewlieni wara l-inizjattiva Sport for Parkinson bris persuni li bħalu spiċċaw ibatu minn din il-kondizzjoni. Wara suċċess tal-aħħar snin tnediet it-tielet edizzjoni tal-attività bħala parti mill-kampanja nazzjonali favur l-attività fiżika batta disċiplini sportivi biex kulħadd jgħix ħajja aħjar. F'diskors qasir li għamel waqt konferenza tal-aħbarijiet fit-tnedija tal-attivitajiet, Assa tkellem dwar l-appoġġ inkoraġġanti li sab tul dawn l-aħħar 6 snin kemm ilu bil-kundizzjoni tal-Parkinson. L-organizzazzjoni volontarja Step Up for Parkinson's li Assa imexxi flimkien ma' oħrajn qed tkun ta' spalla u toffri wens lil persuni li jgħixu b'din il-kondizzjoni neuroloġika. Huwa ħeġġeġ li l-assoċjazzjonijiet sportivi u l-klabs affiljati magħhom biex itellaw attivitajiet bris Step Up for Parkinson's ħalli nġabru fondi li bihom ikunu jistgħu jingħataw servizzi b'xejn ta' eżerċizzji speċjalizzati li jtaffu mid-tbatija u r-riġidità li ġib magħha il-kondizzjoni. Fil-waqt li tkellem magħna dwar il-maratona televiżiva Ħajja Aħjar fis-26 Ottubru b'xandira diretta fuq One u l-importanza li l-poplu Malti jgħin beħġaru b'mod finanzjarju, Assa semma l-esperjenza personali tiegħu b'din il-kondizzjoni. Min ikollu moħħ sportiv ikun jaf jiġifieri determinazzjoni, perseveranza u reżiljenza. U jiena propju hekk provajt nagħmel f'dawn l-aħħar 6 snin li ili ngħix bil-kondizzjoni tal-Parkinson fejn jiena qed li nnifsi jien għandi l-Parkinson imma l-Parkinson m'għandix lili. U b'din ir-reżiljenza, b'din id-determinazzjoni jiena bqajt għaddej bqajt ngħix il-ħajja tiegħi attiva, forsi attiva iktar minn qatt qabel. U anki dan l-aħħar għamilt intervent f'moħħi sabiex inkun nista' nkompli intejjeb il-kundizzjoni tiegħi, il-mod ta' kif ngħix, għaliex verament nemmen li jiena jistħoqli bħal persuni oħrajn hawn Malta 2000 ruħ b'kollox li ngħixu ħajja aħjar. Matthew Pisani, chairman ta' Sport Malta, tkellem dwar l-importanza ta' attivitajiet bħalma hija l-Sports for Parkinson u s-sem tal-entità governattiva illi jmexxi. Aħna bħala Sport Malta nemmnu illi lan ta' din l-assoċjazzjoni din l-għaqda volontarja hija in-line mal-mission statement tagħna li tkunu iktar inklusivi u barra minn hekk nemmnu li l-avvenimenti li ħajkunu għaddejjin issa minn Sport Malta bħal European Week of Sport u l-Be Active Sport Malta ħajkunu mezz biex ngħaddu l-messaġġ u nilħqu firxa aktar wiesa tal-popolazzjoni Maltija wawċija. Is-Segretarju Ġenerali tal-Kumitat Olimpiku Malti Kevin Azzopardi tenna li huma kburin li jiffurmaw parti minn din l-inizjattiva għax permezz tagħha jħroġ il-veru qan tal-isport dak li jgħaqqad lin-nies ħalli jgħinu b'sens ta' dover lejn ħaddieħor. Fl-istess konferenza tkellem ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isports, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima li qal li l-isport jaqqat lill-poplu l-komunitajiet ta' pajjiżna speċjalment meta jintuża għal mezz altruistiku ta' solidarjetà biex jgħin sezzjoni tal-poplu. Semma kif hemm ħafna okkażjonijiet fejn l-assoċjazzjonijiet, il-klabs u l-atleti jingħaqdu flimkien biex jagħmlu dan u l-attività ta' Sport for Parkinson mhix eċċezzjoni u għalaq billi ħeġġeġ il-parteċipazzjoni wiesa mill-komunità sportiva għal dan il-annobli.